F'email mibgħut tal-ġimgħa li għaddiet mill-Ministru tal-Finanzi u li News għandu kopja tagħha, Tonio Fenech qal li kien imħasseb dwar il-parteċipazzjoni tal-membri tal-Steering Committee fil-programm Affari Taghna. Tonio Fenech qal li ma kienx jaċċetta l-istedina ta' John Bandi u ħeġġiġhom jikkonsidraw il-pożizzjoni tagħhom. Il-Ministru Fenech qal li l-programm jista' jġib konsegwenzi ħsiena fuq id-diskussjonijiet delikati li ħajsiru dwar l-Air Malta. Lill-membri tal-Steering Committee Tonio Fenech qallhom li jekk il-proċess ifalli u m'għandux soluzzjoni oħra. Il-Ministru qal li din mhijiex theddida imma kelma sinċiera minn persuna li għandu l-istess interess tagħhom minkejja li ma jaqblux politikament. L-ittra intbagħtet fost l-oħrajn lill-kaptani Dominika Zoppardi u Chris Saġus, membri tal-cabin crew rappreżentati minn David Sargent, lill-inġiniera tal-ajruplani u lis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb. Fil-programm kienet żvelata ittra li fiha l-ex-chairman tal-Air Malta Joseph Entabone jgħid lill-Ministru ta' dak iż-żmien li kienu diġà bdew isiru arranġamenti għal privatizzazzjoni tal-Air Malta bl-għajnuna tal-KPMG. Joe Tabone kien kiteb li dawn l-arranġamenti saru wara li flaqa li kellu mal-Prim Ministru il-privatizzazzjoni tal-Air Malta kienet fuq l-aġenda.